Live mill-studios tal-Marsa, dan huwa l-programm Pjazza. Il-lejli tajjeb illum u jiena minn Flok Carson Innovare jinsa fuq xogħol Brussel propju għada wkoll ninaqdu live miegħu kollegament sabiex ukoll jagħtina aktar informazzjoni minn Brussel Carson Innovare, però ser nibdew illum ukoll mill-ewwel bl-ewwel suġġett huwa suġġett ukoll internazzjonali nistgħu ngħidu il-Libja, relazzjonijiet tal-Libja u pajjiżna. U magħna sabiex niddiskutu dan is-suġġett għandna propju lill-eks ambaxxatur tal-Libja Victor Camilleri. Grazzi talli tinsab magħna għala ser niddiskutu propju illum dan is-suġġett propju il-Prim Ministru tal-Libja illum kellu żjara f'pajjiżna fejn intaqa mal-Prim Ministru Malti Joseph Muscat. U sabiex nidħlu f'din id-diskussjoni mal-eks ambaxxatur, nixtieq mill-ewwel li naraw silta mill-konferenza tal-aħbarijiet li kienet indirizzata wara mill-Prim Ministru Libjan u il-Prim Ministru Malti. Nibdew mill-ewwel din is-silta. The next few months to make sure that the situation in the Central Mediterranean is at the top of the European agenda. And we want this issue not to be a one-sided issue. It should not be just about migration. It should be about development. It should be about security. It should be about border control. It should be, yes, about migration. It should be about economic development of the countries in the Central Mediterranean. We went through a number of issues and we discussed in particular the obstacles in implementing the political agreement and how we can overcome that. We also made sure to look into how Malta could play a more productive role in this, and we believe that Malta can play a role in helping us manage these obstacles and challenges. Victor, Mac, silta qasira minn dik il-konferenza tal-aħbarijiet mal-Prim Ministru Libjan li tajjeb ta' minn jgħid iktar il-qoddim ukoll nuru sound clip fejn kien hemm ġurnalista sieħ però qallu isma' m'għandek xi gvern b'saħħtu inti għax tikkummenta, però għaliex din l-enfasi fuq ir-relazzjonijiet mal-Libja li dejjem rajna f'pajjiżna? U hemmhekk ukoll il-Prim Ministru Muscat isemmi il-Presidenza, r-rol li ħajkollha l-Presidenza li sert mexxi Malta naf li inti ukoll koordinatur f'dak li rigward affarijiet internazzjonali tal-Presidenza. Da kollu, kif jidħol dan kollu? Jidħol għax relazzjoni ta' Malta mal-Libja li ewwel ħaġa hija ħaġa normali, pajjiż 300 km viċin lejna. Però l-Libja bħala pajjiż hija pajjiż li għandu potenzjal immens. Għandu potenzjal ekonomiku immens, pajjiż kbir fis-size, għandu storja li għandha riżorsi tagħha, għandu riżorsi naturali ħafna barra miż-żejt. Allora huwa pajjiż importanti li speċjalment il-ġirin tiegħu ikollhom relazzjonijiet tajba miegħu. U naturalment importanti ħafna għal ġirin tiegħu illi dal-pajjiż ikun saħtu u jimxi l-quddiem għal poplu tiegħu u anke għal ġirin tiegħu. Però inti għandek l-esperjenza tal-Libja. X'inhi l-problema daqshekk tal-Libja li sa din il-Libja ma tistax tieħu r-ruħ? Għax l-impressjoni hekk li r-rivoluzzjoni li kien hemm isa seħħet għal xejn. Anzi, xi kultant in-nies jaħsbu li s-sitwazzjoni hija qar milli forsi kienet. Hija qar milli forsi kienet? Illum iva. Wara r-rivoluzzjoni kontra Gaddafi ngħid li kien hemm żmien li ma kinitx qar milli kienet qabel, kienet sejra l quddiem. Għamlet sentejn naħseb illi kienu sejrin tajjeb. Tajjeb within limits imma kienu sejrin li triq it-tajba. Sfortunatament l-affarijiet ma baqgħux sejrin tajjeb. Għaliex diffiċli wieħed jgħid. Imma hemm ħafna tribujiet, hemm ħafna leaders. Għandhom tribujiet, għandhom ovvjament kwantità kbira ta' riżorsi, ta' flus, illi ovvjament jiġġeneraw kompetizzjoni u ġlied biex nagħdu hekk. Għandhom il-kobor tal-pajjiż illi għandu d-differenzi tiegħu, għandhom it-tribujiet, jiġifieri hemm ħafna raġunijiet, però jiena ngħid ħaġa waħda. Meta pajjiż għandu l-problemi, wieħed l-ewwel ħares lejx qed jagħmlu l-ġirin tiegħu. Kemm qed jgħinuh biex dak il-problemi jissormontom, jew kellha kemm qed jikkomplikawhom il-problemi tiegħu. Jiena ngħid li Malta dejjem kienet ħbiba tal-Libja għax
aħna qatt ma konna lak għandna l-bżonn u laqqas kellna biex nagħduwek l-inklinazzjoni li nindaħlu fl-affarijiet interni tagħhom. Għan waqqaf ftit għaw l-intervista, għan komplu nitkellmu dwar iż-żjara li kellu l-Prim Ministru Libjan f'Kastilja mal-Prim Ministru Muscat u ser imbiddel naqra s-suġġett sabiex nagħmlu kollegament ukoll ma' Sandro Gozi li huwa membru parlamentari Taljan li ħaġi r-Repubblika l-bira. Issa fit-tieni parti tal-programm ser nitkellmu aktar fuq ġieħi Repubblika, però Sandro Gozi qed nagħmlu l-kollegament issa ma setax minħabba diversi laqgħat li għandu ma setax ikellimna. Onorevoli Gozi, grazzi prima di tutto per la sua intervista e il suo intervento durante questo programma. Grazie a voi, buonasera a tutti. Buonasera, la prima domanda è forse anche la più scontata. La sua reazione dopo che il governo di Malta lei ha insignito con l'ordinazione nell'Ordine Nazionale al Merito. Aspettava questo riconoscimento? Beh, mi ha fatto grandissimo piacere. Voglio ringraziare la Presidente Colleiro Preghe, il Primo Ministro Muscat e tutto il governo maltese, perché mi ha fatto veramente piacere questo segno di amicizia e di riconoscimento nel lavoro che ho fatto negli anni del governo Renzi per rafforzare l'amicizia già molto forte tra Italia e Malta. Senza un briciolo di dubbio, Malta e l'Italia sono vicini non solo geograficamente ma anche per questione di problemi che i nostri due paesi affacciamo. Quanto lei creda che la presidenza dell'Unione Europea, anche come l'Italia e Malta sono partner in questi problemi comuni, quanto lei creda che la presidenza europea, che sarà ospitata a Malta, sarà effettiva? Ma io ho grande fiducia e grandi aspettative nei confronti della presidenza maltese. È vero quello che lei diceva, che abbiamo problemi e sfide comuni tra Italia e Malta, ed è vero anche che in questi tre anni, la nostra cooperazione, grazie al lavoro di Joseph Muscat e di Matteo Renzi innanzitutto, e grazie al lavoro degli altri membri del governo italiano e maltese, la cooperazione si è ancora di più rafforzata. E la presidenza maltese arriva in un momento molto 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 importante per l'Europa, primo perché è un'Europa della crisi, è un'Europa che deve uscire da vari tipi di crisi, dalla crisi economica, dalla crisi sociale, dalla crisi degli immigrati, e anche perché Malta avrà la presidenza nel momento in cui si devono decidere dei negoziati molto importanti. Penso alla riforma delle regole sul diritto d'asilo europeo, penso all'attuazione della nuova strategia tra Europa e Africa, sempre in materia di immigrazione, penso al rilancio del processo di integrazione europea su cui dovremo lavorare in occasione del 25 marzo del 2017, cioè il giorno in cui ricorderemo il Trattato di Roma, il trattato fondatore della Unione Europea, e nel momento in cui io spero che i leader europei, sotto la spinta di Joseph Muscat, vorranno anche rilanciare il processo di integrazione politica europeo. Insomma, sono dei temi molto importanti e ci sono dei negoziati che saranno molto complessi, e noi abbiamo molta fiducia sulle capacità di mediazione del governo maltese nella sua qualità di presidente di turno del Consiglio dell'Unione Europea. Sì, lei ha menzionato anche il nostro premier Muscat, che è consapevole, no, dell'istituzione europea. Quando lei creda che questo può influenzare per avere una presidenza più effettiva? Ma Joseph Muscat è un giovane leader molto apprezzato, devo dire, nel Consiglio Europeo tra i suoi colleghi. Consiglio Europeo ne ho visti tanti, perché ho sempre accompagnato Matteo Renzi, ma prima ho collaborato con Romano Prodi, con Barroso, e quindi ho visto tanti vertici europei nella mia esperienza, e devo dire che Muscat è uno dei leader che è risultato decisivo in alcuni negoziati ed è molto rispettato, perché voi sapete, l'influenza e il rispetto di un primo ministro
non dipendono in realtà dalla grandezza del paese, ma dipendono dalla credibilità che un primo ministro si costruisce vertice dopo vertice, negoziato dopo negoziato. E io credo che questa credibilità che Joseph Muscat si è costruito sarà molto utile, molto importante per Malta, perché mi aspetto che alcuni negoziati difficili, penso appunto all'immigrazione, saliranno fino al livello dei leader, saliranno fino al livello del Consiglio europeo, dei vertici europei, dei primi ministri, dei presidenti, e lì certamente il ruolo del presidente di turno, e quindi nel caso del prossimo semestre del primo ministro Muscat, sarà molto importante. Onorevole Gozi, grazie veramente per questa intervista. Buona serata a lei. Grazie a voi e grazie di nuovo a Malta per l'onorificenza che mi ha voluto dare. Grazie. Victor, quando è tnaido, scusami che lì ovviamente non interrompi, no, rasa vicenda l'onorevole Gozi, o tkellimna fu affarijiet pa' l-immigrazzjoni, li nafu meta l-Libja tkuna ma tkunx stabli, ikolna dik il-problema f'pajjiżna wkoll fil-pajjiżi tal-Mediterran. Hija vera, l-Libja hija bib illi minna jgħaddu l-immigranti, għal ħafna raġunijiet, għax qiegħda fejn qiegħda, għax ħafna minna huwa vojt, mhix pajjiż kbir li jinkontraw biex nagħdu hekk ma' ostakli prattiċi, allura jgħaddu u għandha borders kbar fis-South minn fejn jiġu ħafna migranti illi huma miftuħin. Jiġifieri hemm raġuni għaliex il-Libja għandha din l-importanza lina. Issemmet ukoll il-Presidenza mal-Onorevoli Gozi u anke inti koordinatur mill-lat politiku tal-Presidenza bħalissa xi groundwork jibda jsir biex dawn li xus li jiena joqtuna naqra jiena taw prominenza fuq l-aġenda tal-Presidenza Ewropea sal ħajkonna rifletturi kollha kemm huma fuqna. Fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni għall-inqas m'għandniex problema. Xi forsi qed nitkellmu sentejn li snin ilu jini konna problema, għalix ma kienx hemm dik l-awareness biex nagħdu hekk tal-problema kif hemm illum, inħabba li nqala minn naħa tal-list. Allura llum l-awareness jeżisti, hemm il-programm tal-Commission illi ħafna proposti semma Gozi l-kwistjoni tal-asylum, tal-eżil, pereżempju aħna ngħidu li għandna hekk aħna unjoni vera unjoni, iridu nixxerjaw il-burden ta' ħalħaġa, mhux aħna kombinazzjoni qegħdin fil-ladba tal-bieb u jaslu għaw l-immigranti insofru kollox aħna, rridu nixxerjaw ma' xulxin. Jiġifieri hemm l-aspett li hemm awareness, x'rid nistgħu nagħmlu bdal-awareness? Hemm ħafna proposti, hemm l-proposti rridu jsiru internament l-Unjoni, rridu nixxerjaw ma' xulxin il-problema, hemm ukoll proposti li rridu nagħmlu li semma wkoll Gozi mal-pajjiżi Afrikani. X'irridu nagħmlu magħhom biex huma ma jkollhomx il-bżonn li jsir dal-eżodu minn għandhom kif qed isir issa. Però dejjem jisom jingħadu l-istess klim, l-istess klim, però s-sitwazzjoni dejjem tibqa' l-istess, jew inkella din li jridu naħdmu mal-pajjiżi tal-Afrika, mal-Libja b'mod partikolari, ilha tingħad ħafna, però l-affarijiet mhux talli ma marrux għall-aħjar, laqas baqgħu l-istess nistgħu ngħidu marru għall-ar. Dan huwa veru, għax ma m'għandniex kol. Però kellna bdejna mal-pajjiżi tal-Afrika, sena l-oħra kellna l-laqgħa tal-summit illi se nkomplu x-xogħol fuq il-Presidenza tagħna, hemm ideat x'għandu jsir, taw mhux affarijiet li jista' jsiru minn lum għall-għada, imma trid tibda taħdem fihom, ma tibdix illum, mhux se jkollok xejn għada. Jiġifieri rridu nagħmlu dan ix-xogħol. Fuq il-Libja li hemm bżonn ovvjament li l-pajjiż jistabbilizza ruħha. U mbagħad l-Unjoni kemm jista' jkun tajnu jimxil quddiem kif jixtieq. Kif kont nsemmi, offwa l-importanti ta' din il-ħaġa naħseb huwa jien, x'qed jagħmlu l-ġirien tiegħu. Jiġifieri Malta hija ġirien tal-Libja. L-Eġittu hija ġirien tal-Libja. Għandek it-Tunisija, għandek l-Alġerija. Huwa f'idejna biex ngħidu hekk kif nistgħu ngħinuhom u kif nistgħu nħassrulhom iżjed is-sitwazzjoni. Aħna bħala pajjiż li aħna bħala presidenza, ċertament se nippruvaw kemm nistgħu illi naqdu insibu mezz kif ngħinuhom biex jimxu l-qudiem. Viktor, inti semajt li wkoll l-istabilità tal-gvern, nixtieq li nisimgħu silta oħra mill-konferenza tal-aħbarijiet li indirizzaw il-Prim Ministru Libjan u il-Prim Ministru Malti fejn tkellem il-Prim Ministru Libjan fuq l-istabilità tal-gvern tiegħu naraw flimkien.
Mr. Sarraj, you have been in power for a few months now, since March, if I'm not mistaken, but you have yet to have control of the entire Libyan country. There's still another government based in Tobruk. My question to you is, when do you think your government will have control over the whole of Libya? And Prime Minister Muscat, what is Malta's position with regards the rival government and with regards General Haftar? What's Malta's stance towards this? We believe that the Libyan political agreement is the ground to start from. This is where we can bring all Libyans together, and we are doing all what's possible in order to reach that consensus. We see that we came here in order to manage consensus and to have dialogue, but we will not be managing any conflict. We are against any escalation. From our side, our position is unequivocal. We recognize Mr. Sarraj's government as does the whole international community. It's a UN-backed government. Having said that, we are not resting on just the formal recognition. We appreciate a lot the Prime Minister's, the President's efforts to get other parties to come part to this agreement. And our role is to see that wherever we might have influence, we use that influence to let it be known that there is space for everyone within this agreement, this political agreement, which has resulted in Mr. Sarraj's government. Victor, il-kummenti tiegħek wara li smajt il-kummenti tal-Prim Ministru Libjan. Well, kif qal il-Prim, li rridu ngħinu biex il-proċess jimxi. Jiena nħoss li hemm potenzjal li jiftehmu Libjani, għax għalkemm għandhom differenzi bejniethom, għandhom it-tribujiet, għandhom differenzi dejjem kellhom, però għandhom m'għandhomx ċerta problemi li pajjiżi oħra. Tħares lej pajjiż bħall-Eġittu pereżempju, tħares pajjiż bħas-Sirja, il-problem meta jinqgħu problemi hemmhekk huma compounded bil-fatt li l-pajjiż huwa għandu problemi interni immensi. Il-Libja m'għandix. Il-Libja riżorsi għandha. Jiġifieri hekk wieħed jista' jwassalhom biex jiftehmu flimkien u hemm skop biex jaslu, u ftit jidher li se jaslu, naħseb li x-xogħol tagħna huwa li mmexxu anke jista' jkun qudiem. U naħdmu mal-ġirien tagħhom biex kemm jista' jkun inkunu a positive influence minn naħa ta' barra. Mhux insaħħnu żjed il-xulxin il-differenzi. Nixtieq intemm l-intervista wkoll billi nitkellmu ftit dwar is-Sirja għax traġedji li l-ħin kollu qed niġu updated fuqhom fuq anki permezz ta' rapporti internazzjonali u m'għandna għandna wkoll lil Mark Mikallef, direttur eżekuttiv ta' Migrant Report. Lejl tajjeb, Mark. Lejl tajjeb. Is-serata tajba propjament. Jiena tħalt fuq Facebook tiegħek illum sewa u rajt il-profile picture li hija dwar Aleppo. Emmek, għadnet nitkelmu fuq Aleppo wara u anki l-Libja, pero emmek qed jiżviluppaw l-affarijiet jidher Aleppo u qed jiżviluppaw allar traġedji, telf ta' ħajjiet, nies jiġu evakwati. Aleppo bażikament inkinset mill-gvern ta' Assad, bl-għajnuna tal-gvern Russu. Il-narrativa ta' dil-koalizzjoni hija li qed jiġġieldu terroristi hemmhekk. Parzjalment jista' jkun vera fis-sens li vera l-Free Syrian Army għandha elementi fiha li huma jew kienu allineati mal-Nusra li hija allineata mal-Al-Qaida u sabaħu dalam insomma. Però hemm pata fihom evidenza ġifieri li tindika li uturi biċ-ċar li fil-fatt huma n-nies ta' Aleppo illi qed jiġu fil-mira, illi sfaw fil-mira ta' din l-azzjoni. Issa rridu naraw, jien naħseb li bħalissa hemm inkwiet kbir fost kull min josserva x'inhu jiġri illi qed naraw ġenoċidju bażikament taħt għajnejna. Eħe, però il-komunità internazzjonali s'issa mhux li ħadet azzjoni laqas. Le, il-komunità internazzjonali bdiet billi ħadet azzjoni illi f'diversi istanzi ta' din l-azzjoni kienet żbaljata, ġifieri jien nissottoskrivi għall-kritika
lej l-Amerika per eżempju u divers pajjiżi oħra li deċidew li jarmaw gruppi Islamisti mingħajr ma għamlu mingħajr ma għamlu due diligence fuq minnhom daw il-gruppi Islamisti jew ma tawx każ jew ma ridux jagħtu każ minnhom eżattament daw il-gruppi Islamisti li ħolqot problema ta' terrorizmu. Però issa morna n-naħal oħra ġifieri bażikament fej il-komunità internazzjonali konvenjentement injorat kompletament dak li qed jiġri issa f'Aleppo. Dan is-silenzju però huwa ir-rapporti u r-rapporti li jaslu lilna ġifieri huma evidenti ta' x'qed jiġri huwa xi ftit jew sorprendenti le li dan is-silenzju s'issa ma tantx qed tingħata attenzjoni. Sorprendenti u mhux George Osborne mhux kuljum naqbel miegħu, ma llum għal xi ħaġa li qbilt miegħu perfettament jiġifieri. Dak li qed jiġri bħalissa f'Aleppo huwa wieħed mill-ħafna sinjali tal-kriżi straordinarja li hemm fil-West f'dak li konna niddeskrivu bħala l-West, illi u jekk ħa nitkellmu purament mill-lenti Ewropea jiġifieri, donnu li fil-kriżijiet fundamentali ġeopolitiċi li għandna madwarna maħniex kapaċi npoġġu bil-qiegħda u naslu soluzzjoni li tagħmel sens u hija effettiva u nixtieq biex nallaċċa ruħi naqra ma' dak li kont qed tiddiskutu qabel. Frankament l-istess is-sitwazzjoni fil-Libja. Jiġifieri ħadd peġir ħafna nara l-Serraġ jiltaqa' mal-Prim Ministru Dalodu ovvjament. Dak li qalu t-nej kien diġeribli ħafna u paċifiku ħafna, però ma jindirizzax il-problema fundamentali. Aħna bħalissa għandna partners Ewropej illi mhumiex jiġbdu ħabel wieħed, illi għandek Franza qed tiġbed ħabel partikolari, għandek l-Italja u pajjiżi oħra qed jiġbdu ħabel ieħor, għandek l-Ingilterra qiegħda mal-Miżrati flimkien mal-Amerika fil-gwerra kontra Sirt, u dik ovvjament għandha ċertu implikazzjonijiet politiċi. Jiġifieri fil-Libja qed niffaċċjaw l-istess problema. M'aħniex kapaċi bħala Unjoni Ewropea, ħsab wara bħala komunità internazzjonali jiġifieri, illi naraw il-prijoritajiet umanitarji l-ewwel qabel kollox, imma wkoll strateġiċi. Nagħmlu pjan u nimxu l quddim biex natwaw. Grazzi Mark, ħafna ta' dan l-intervent, il-komplement ta' s-serra ta' tajba. Viktor, nala b'intervent tijak fuq Sirja. Mek, Mark, mikallef għal-punt, għal maħniex kapaċi niġbdu l-Unjoni Ewropea, maħniex kapaċi niġbdu ħabel wieħed fejn ikun hemm problemi umanitarji. Il-Prim Ministru Muscat kemm il-darba sabbat saqajħu ħastendu għal isma fuq ċerti aspetti maħniex qed inkunu effettivi. Klim, però fatti mbagħad ma naslux. Huwa fatt, però rridu nirrealizzaw ukoll li x'alternattivi kien hemm biex tagħmel. Wieħed iħares naqbel li along the line saru ħafna żbalji fis-Sirja. U noqogħdu attenti li ma jsirux l-istess żbalji fil-Libja, nitgħallmu daqsxejn minnhom. Imma trid tifhem ukoll kieku ttieħdet għad ċerċ kien hemm ċerta punti pereżempju meta setgħet intużat il-forza mill-West. U at a certain point Obama u Cameron they stepped back, biex nedu hekk. They stepped back from doing something li llum naraw li ma mixhom x'għamlu. Però tittifhem ukoll kieku għamlu dak li kienu li setgħu għamlu, kieku bdew jużaw il-forza dak iż-żmien. X'kien jiġri? Ma tistax tkun żgur. Jiġifieri l-alternattivi faċli meta l-affarijiet imorru ħażin tgħid għax ma morniex tajjeb, iva. Jilli ngħid huwa ejja nitgħallmu minn dik il-fatt illi jridu noqogħdu attenti ħafna. Iżjed ħaġa importanti huwa illi jekk fejn għandek pajjiż għandu diviżjonijiet interni, kemm jista' jkun dak id-diviżjoni interni mhux qishet iż-żomma naħħa u ż-żomma oħra, u dak il-priorità li se tagħmel Malta, għax Malta by definition mhix pajjiż li għandha aġenda tagħha, m'għandniex aġenda tagħna, vera m'għandniex aġenda tagħna. Hemm pajjiżi, kif semma Mark, li jista' jkollhom l-aġenda tagħhom huma differenti ma' xulxin qed jgħidu naħħahom ul oħra, dik jissaħħan u tagħmel post ħażin. Jiena naħseb li hemm bżonn illi kemm jista' jkun aħna bħala Malta nippersuadu speċjalment il-Grupp Ewropej li jaħdem għalhekk waħda flimkien. U
embarra in-nies ovvjament jgħidu kif jista' jkun fis-sena tagħna għad hemm nies li qed imutu vittmi innoċenti u ħadd ma jista' jagħmel xejn. Imma r-risposta ma tantx hija faċli. Aħna ser immorru għall-mument ta' riklami kif qed tilkom wara r-riklami ser nitkellmu fuq ma' persuna oħra importanti ħafna li jiena tagħt ġieħi Repubblika l-imħallef Emeritu Filip Xiberras. Ibqgħu magħna għal wara r-riklami. Fin-negozju kull qatra ta' jien biex tkun kompetittiv. Permezz tar-rost ta' kontijiet fid-dawl l-ilma, irnexxin investi aktar u nimpjega iktar nies miegħek. Impjant tal-gas ġdid f'Dellimara għal roħ sostenibbli tal-kontijiet tad-dawl l-ilma għan-negozju wkoll. Available from Solid Gold Jewelers. Celebrate your festive season at Munchies U Bistro, Labour Avenue, Nasha. Mill-ġdid biljetti ta' ċinema b'xejn għal sitt xhur sħaħ. Offerta sensazzjonali ma' Red Touch Phone u l-Galerija Shopping and Entertainment Center tal-Gura. Irreġistra mar your plan ta' Red Touch Phone fix-xahar ta' Deċembru. U tingħata biljetti taċ-ċinema b'xejn għal sitt xhur sħaħ. Il-films favoriti tagħkom fil-Galerija l-Gura, kompletament b'xejn. Għażel il-your plan ta' Red Touch Phone din is-sena u gawdu minn din l-offerta sensazzjonali. Il-miniet jasal kmieni din is-sena ma' Red Touch Phone. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Varjetà ta' ikel għal kull tip ta' party mant Mannarino. 13 item għal 5 euros biss. Sempliċi, zur mannarino.com u ordna minn fuq sit elettroniku jew ċempel fuq 21-245-080. Nhar it-tnejn, 26 ta' Diċembru. L-għada tal-miliet. L-aktar jum importanti tas-sena. L-aktar jum importanti tas-sena. Ġurnata fejn ninaqdu flimkien. Flimkien b'solidarjetà. Hemm bżonn l-għajnuna tiegħek. Int importanti ħafna. Għax bis-saħħa tiegħek. Int qed tkun parti mill-għajnuna. Int ser tkun l-għajnuna. Malta għawdex int. U jien. Kollha f'daqqa. Għall-istrija. Kif tista' ma ċempix? Grazzi. U xerret il-kelma. Unkomplu live waqt il-programm Pjazza kif qed tilkom ser nitkellmu dwar loti ta' ġieħ ir-Repubblika magħna għandna l-imħallef Emeritu Filip Xiberras li ngħata l-ordni tal-Meritu. Proset, kif ħassejtek dan ir-rikonoxximent? M'għandix dubju bħal kulħadd tu ħassejtni ferħan ħafna, kuntent, għax qed isma' issa x-xogħol u l-ħidma tiegħi. Inti kemm dom ġudikant? Jien dom 8 snin. Però l-karriera legali tiegħek? Kelli karriera legali ta' snin twal, kelli karriera wkoll politika. Insomma, kelli. Imżewqa f'kollox. Imżewqa daqsxejn taħlita ta' kollox. Però kont fejn kont, għax l-iktar importanti forse dan il-messaġġ li rid iwassal l-istemmija kollha jien, speċjalment dawn li telejn, sens ta' dover. Il-bniedem irid imiss fih is-sens ta' dover u l-bżolija. Jekk m'għandekx dawk m'għandek xejn. U x'kont tippreferi inti meta kont fil-karriera politika, fil-karriera legali, li ma kont tippreferi? Le, jiena kont nippreferi dejjem il-karriera legali mhux il-karriera politika. Jiena studjajt jien niftakar li meta kont jgħid telet fil-Parlament. Niftakar imħallef għallejt l-omur tal-ġenna fejnu. Imħallef George Kembri kien batalija għalli isma, għalli jinn nifraħlek li ġejt elet, pero tinsix li jinti studijiet biex tkun avukat. Naf li jinti avukat tajjeb u kompli din il-karriera. Ma nsejtomx dak il-klim. U għallura
kien wasal żmien dentilt iż-żarbun tal-politika u ntfajt ruħi b'ġismi fil-karriera legali. Kellek l-opportunità dduq iż-żewġ affarijiet insomma. Doqt kollox, fimni, doqt kollox u m'għandilha b'dan diema minn dak li għamilt ħa nifhem. Jekk ikolli insaqsik issa tiftakar xi bħala ġudikant jew bħala avukat xi każijiet li kienu verament diffiċli għalik jew li forsi baqgħulek stampati iktar f'moħħok iktar minn oħrajn? Ifhem, il-diffikultà tittara kif telba. Fl-aħħar mill-aħħar ġudikant irid jiddeċiedi. Jekk inti. Però hemm responsabilità kbira. Ir-responsabilità hija kbira. Jiena kont imħallef tal-aħħar istanza wkoll. Jiġifieri responsabilità tkun ikbar. Però bis-sagrifiċċju, ta' bis-sagrifiċċju, kont inqum fl-erba' ta' filgħodu ruħi. Naqra l-proċess, nieħu n-noti, nagħmel ir-riċerka u immur għas-seduta. Naturalment inti trid tkun f'pożizzjoni li tkun taf iktar mill-avukat li għandek hemm taħt. U infatti fl-aħħar kienu spiċċajna li kienu jiġu qudiem mill-avukati inħallu f'idejk. Biex ikun kollox bil-miktub diġà ta' ġifieri, tlok joqogħdu jagħmlu trattazzjoni bil-fom ngħidulu. Kienu jħallu f'idejja għax jafu li nkun qrajtu u qrajtu sew. Semmejt li kont un fl-erba ta' filgħodu, nimmaġina sigħat twal u tistinka nara gawdejthom imma l-itfal tiegħek issalhom inti nannu naħseb iktar qed gawdi tfal ta' tfal. Id-dispjaċir wieħed għandi bħal Napoleon li ma kellix ċans ingawdi lill-wliedi. Daqskemm illum ma tgħaddix ġurnata illi ma mhux nara lill-wlied uliedi. Li tulidi issa għandi sitta u man minn metajnija, tista' timmaġina ġifieri. Mingħajrhom kif ktibt illum f'xi post qed they make my day ħa niftehmu hekk. Huma l-aktar importanti. Ħafna, ħafna importanti. L-aħħar mistoqsija ħa naqlek ukoll bil-professjoni tiegħek. Kif il-professjoni ta' avukat, il-professjoni ta' ġudikant, ir-riflessjonijiet tiegħek kif inbidlet? Issa din fl-era diġitali fejn hemm ħafna reati wkoll u forsi rridu nupgradejaw ukoll f'dak li għandu x'jaqsam li huma online, f'dak li jiġri online, uffiżji online. Kif qed tara li nbidlet il-professjoni? L-abonnet biex nikkoreġġik ftit il-ħidma tiegħi ta' avukat kienet fil-kamp ċivili prettament u ma kellix naqsam mal-kriminal. Fil-kamp ċivili għandek dinja oħra. Wiesa, mifruxa u x'ismu. Efhem, jien ma kelli l-ebda diffikultà għaliex jekk inti tavviċina x-xogħol li għandek quddiemek b'moħħ ta' student, inti tgħallem dejjem. Min m'għandux moħħ ta' student mhux ħa jitgħallem. L-aħħar ħaġa li rrid ngħidlek huwa x'naf li intkom magħfusin bil-ħin huwa l-ewwel net niżżi ħajr lil min irrikkomandani għal dan l-unur prestiġjuż. Unur mhux biss lili, issa fuq kollox lill-familti u liż-żebbuġin kollha tarida tajba. Jiena raħal twalidi ma ninsiex. U minn hawn insellmilhom ukoll. Issemma ħażebbuġ, proset ħafna mħallef emeritu Filip Xiberas, ser morru għall-mument ta' riklami b'qgħu magħna l-aħħar parti ta' Pjazza. OSS Orthopedic Sleep System. Ħaffef l-offerta tispiċċa fl-aħħar tas-sena. Ilek ma torqod raqda tajba? Aktar offerti biex tgawdu mistrieħ aħjar bi prezzijiet imbattibbli, saqqu matrimonjali, iktar lussus, aktar komdu, ta' kwalità aktar superjuri minn qatt qabel. Mudell duoklima Oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat. Prezz minn 600 euro issa għal prezz fenomenali ta' 499 euro biss. Single motorized bed kompluta din id-darba b'saqqu mudell duo klima Oli 20 cm. Latex naturali bil-latex toppers fuq iż-żewġ naħat.
Minn prezz ta' 750 euro, issa għal prezz fenomenali ta' 599 euro biss. Ċempel issa fuq 21-347-1223 għal Malta, 21-561-742 għal Għawdex. OSS, Iżward Street, il-Marsa. U kif kien jgħid in-nonno, raqda tajba mhux kapriċċ, imma neċessità. Parola di nonno Tommaso. I love you, nonno, bye! Sfin, drama u mużika għal kull età. It-Teatru Manuel għal kalendarju kulturali tiegħek. Għal iktar informazzjoni biex tixtru l-biljetti, morru teatrumanuel.com.mt. Solitra għal-ġdid, 10 euro voucher ma kull xirja ta' 100 euro. Oti għadem, il-rigal uniku li ferraħ lil-marit u li l-ek u għod. Inħalli fidejk biex b'dan il-miliet tgawdi din l-esperienza unika fidejk. L-aħħar parti ta' Arena ninsabu live u magħna jsanna lill-Professur Tony Aquilina sabiex nitkellmu naqra dwar l-użu tal-Malti li bħalissa hija f'kontroversja sħiħa jekk m'għandniex indaħlu il-kliem li ġejjin mill-Ingliżi u mill-Ingliż naddottawhom għall-Malti anke pereżempju bħalissa ħafna kliem teknoloġiku li jkun kollu bl-Ingliż u dar-għodu proprjament saret konferenza tal-aħbarijiet fejn qed tgħidu li minn tomx qed taqblu intom ma' dak li qed isir. Għax iġdi l-istand tagħkom? Hemm Henry Frendo wkoll. Lewnet bonsoir. Il-kwistjoni kollha mhijiex ġejja mill-bieraħ jew kollha l-bieraħ l-oħra. Issa skalat imma. Jien naħseb illi wasal iż-żmien illi wieħed jgħid irridu naraw sa nagħmlu. Għaliex faċli illi l-kliem ġdid li għandek bżonn taqbad u tieħdu mill-Ingliż sempliċement tagħmel il-kliem bil-Malti bl-ortografija Maltija u tajt solvejt kollox. Maħniex ngħidu li ma tissellifx, għażgur li tissellif. F'kull sin jiġri hekk. Imma ma jistax ikun li kollok kliem bħal enclosure illi da qed jgħidulna nispelluh N K L O W X R. L-għonet. Ma jagħmilx sens għaliex il-ħosta ġ m'għandniex grafema għaliha. U aħna nafu, ngħidu bil-Malti għal kull ħosta li tkollok il-grafema taħ. Imma l-option pereżempju li tuża kelma aħna tkellimna qabel il-programm, u tgħid li pereżempju nużaw il-kelma printer meta hemm il-kelba tebbija. Tebbieħ. Tebbieħ huwa dak illi jistampa. Huwa l-istampatur. Kien hemm bżonn. Kellna l-kelma semitika. Il-kelma ġejja mit-Taljan illi rridu ndaħlu l-oħra bil-Malti. Issa jiena persważa. Televiżjoni, ridna ndaħlu television biex xe meta dak il-ħosta xe mhuwiex. Issa, però jiena persważa. Irħilu televiżjoni u television għax hemm hekk qegħdin. Imma tibba bl-Ingliż sew. Iva, imma all right, imma mek hemm barra. Persważa li t-telespettaturi kollha 90% minnhom jekk mhux aktar ma jafux x'in il-kelma tebbija, aħna trajna tebbieħ, aħna drajna nużaw printer. U jiena naħseb li l-Malti anki meta jiġi miktub irid jinfiehem min-nies, almenu jiena bħala ġurnalista nuża dak il-prinċipju li inutli ħanamel kelma bil-Malti. Jekk in-nies imdorin jużawha bl-Ingliż, ma tħossix din inkella ħanispiċċaw. Ħanispjegalek isna hemm Malti miktub u Malti mitkellem żewġ affarijiet differenti, żewġ lingwi differenti. Saftit żminilu, mhux il-bogħod ħafna. Konna niftħu ktieb u nsibu midbuħ ippubblikat mod u midbuħ ipprintjat.
għax il-publikazzjoni għaddar tal-publikazzjoni. Mintbuħ jgħidlek fejn ġi stampat. Mbagħad ma bdejniex naraw iżjed. Għaliex? Mela allura b'din il-mentalità id-dizzjonarju huwa ċ-ċimterju tal-kliem. Mhux veru dak li nimmur biex infittex ħanara x'għandi għad-dispożizzjoni tiegħi. Imma mhuwiex il-każ illi aħna ngħidu stenna ftit. Millum il-qudiem irrid nagħti l-alfabet Malti mhux iktar kif konna ngħiduh, imma iktar joqrob lejn l-lingwa Ingliża, l-alfabet fil-lingwa Ingliża. Għaliex? Meta inti suppost il-Kunsill qiegħed hemmhekk biex tagħmel monitoraġġ, tagħmel qassa, tħallija tiġri din. Meta kien hemm vantaġġi. U nispjegalek, jekk dejjem għandek il-ħin. Qegħdin f'sitwazzjoni tant assurda illi il-ftit akronomi li għandna bil-Malti, l-Unjoni ħaddiema ma' Qudiem, pereżempju, ma ngħidux u ħeme, ovvjament. Għaliex? Imma li kieku l-alfabet ħallejnieh kif kien, biex tgħid u ħemme, hija faċli. Mela, xogħol kunsill mhuwiex li għaddi l-liġijiet u jżommok, eċetera, eċetera. Ma kienx hekk, l-alfabet ma kienx hekk. Ma konniex ngħidu se konna ngħidu esse. Ma konniex ngħidu fe konna ngħidu effe. Imma dawk ma ħasbux fil-xogħol tagħhom bħala dak illi jaraw xem bżon li illi si ħalli jekkunu għal-akronomi f'dal-każ. Imma nsemmilek affarijiet oħra. Ġi deċiż li neħu l-aċċent circumflex bil-Franċiż nsejħulu circumfless. Il-kappell Ċiniż ħalli jifhem li kulħadd. Bli ma dritt taqba' tut neħħieħ għax jgħidlek inti tista' tirraġuna. Mela għandna fil-parametri tal-lingwa tagħna biżibilju ta' kliem, mexieren ta' kliem. Bħal bajjat bajjat, saħħar saħħar, ajjat ajjat, ajjat mhux il-plural ta' ajjat ta' dak illi jajjat, pereżempju l-ismijiet, meta se jaħlu l-ajjat ma kienx hemm, pereżempju. Allura inti l-lingwa hekk tħares leha ma tafx li għadha pitada jista' jkun hemm bżonn illi mhux toqgħod tirraġuna imma li mill-ewwel tifhem fis-sottotitli tal-films. Għaliex fis-sottotitli tal-films jiena niġi nfixkel għax irrid nara jekk hux qed jgħid bajjat jew kellha bajjat. M'għandix il-ħin biex noqgħod nirraġuna. Jiena il-kollega tiegħi dajna seguna waqt il-programm Arena l-erba' li għaddiet kellha wkoll diskussjoni fuq l-użu tal-Malti u kellna intervista ma' Prof. Henry Frendoli intom kellkom konferenza tal-aħbarijiet u b'reazzjoni l-mistiedna kien Mark Familiary Wolving għalija wkoll il-mistiedna fl-istudio b'reazzjoni għal dik l-intervista qalu Henry Frendo huwa kriminali fis-sens li qed joqtol il-lingwa Maltija. Jiena dat tip ta' diskors ma naċċettax jiġi minn fejn jiġi. In-nies għandhom jargumentaw, qiegħdu l-argumenti tagħhom u mbagħad min għandu sens ħaj jifhem. Dan huma kollu kliem nebbieċi illi mhux se jwassal biex aħna naraw il-bżonnijiet tal-lingwa x'inhu huma. Jiena insostni illi mhux bil-kliem aħrax ħanaslu, naslu billi kull min għandu xi ħaġa x'joffri x'i jagħti iħalluh jagħtiha. U mhux spiċċajna anka b'ċerti sitwazzjonijiet tad-daħk fejn l-impersonali irrid noqgħod attent x'ngħid għax jgħidulek trid tkun politikament korrett. Allura bħal dak li qallu għax qallu mhux qalla. Irrid noqgħod daqsxejn attent li ma jmux ħadd jgħidli hemmhekk qallu kapaċi toffendri xi x'affarijiet dan. Professur, grazzi ta' dik l-intervista, jiena nisfera però li taqblu għax konfużjoni sieħa bħalissa kif ser niktbu il-Malti. Naħseb kull xahar irridu nagħmlu kors bħalissa mhux darba filsa biex nawgradjaw naqra. Grazzi ta' dik l-intervista, aħna serna l-qu hawn il-programm Pjazza. Nerġa' nkun magħkom jiena għada, għada ser ikollna wkoll kollegament ma' Carsonio Navarro minn Brussell jgħidilna l-ħidma tiegħu minn hemm. Wara M1 News u nfakkarkom Arena miegħi fid-disa u nofs ta' filgħaxija fuq ħatar nitkellmu fuq il-qasam tas-saħħa. Il-lejli tajjeb lil kulħadd.